Ix-xogħol tal-ħaddiema maż-żgħażagħ huwa versatili u jsir f'ambjenti differenti. L-Aġenzija żgħażagħ ma taħdimx biss ma' żgħażagħ vulnerabbli, kif tispjega Sarah Spiteri fejn tenniet li l-Aġenzija ħolqot spazju sigur għal żgħażagħ minn età ta' 13-il sena sa 30 sena fejn jistgħu jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom permezz ta' proġetti differenti. Minħabba s-sitwazzjoni kurrenti, ix-xogħol tal-ħaddiema maż-żgħażagħ kellu jaddatta u jmur online. Din it-transizzjoni seta' tisseħħ b'mod faċli minħabba l-fatt li l-udjenza immirata dik żagħżugħa. Allura ħloqna dak li qed ngħidulu stories from young people fejn huma jaqsmu d-diaries tagħhom magħna u aħna ovvjament inqasmuhom lil żgħażagħ oħra li tajjeb ngħidu li anke mbagħad dawn se jiġu mogħtija lill-Arkivju Nazzjonali ta' Malta biex ikun hemm rekord tagħhom. Sarah Spiteri spjegat kif proġett bħal Give Back Award huwa opportunità fejn wieħed jista' joħloq idea li tiċċelebra s-solidarjetà. Proġett li eventwalment ser jiġi implementat permezz ta' fondi allokati għalih. L-ideat sottometti għandhom joffru għajnuna jew appoġġ f'dawn iż-żminijiet. Għandha tkun innovattiva u prinċipalment tkun idea li ħatoħloq sens ta' solidarjetà biex bekk dan iż-żmien li huwa daqsxejn diffiċli għal kulħadd forsi jintaffu ftit u anke nuru li ż-żgħażagħ jistgħu u huma kapaċi jagħmlu xi ħaġa tajba għall-komunità. Sarah Spiteri sostniet li dawn il-proġetti huma ta' prova ċara li jekk iż-żgħażagħ jingħataw l-opportunità jistgħu jkunu ta' ġid u kontribut għas-soċjetà. Dan il-proġett huwa miftuħ għal żgħażagħ ta' bejn 18 u 30 sena u wieħed jista' jissottometti l-idea sal-aħħar ta' dan ix-xahar fuq youth.gov.mt.